Fuq ix-xandir nazzjonali, iż-żewġ kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista ġew intervistati u għalkemm f'ħinijiet separati ma waqfux jitqabdu jgħaddu l-botti lil xulxin. Iż-żiemel tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Bernard Grech ammetta li kellu eluf ta' euro f'kontijiet pendenti ma tat-taxxa u tal-vatt. Jiena nqast li nippreżenta ċertu returns fil-ħin u kol nqast li nħallas taxxa u vatt fil-ħin. Pronta kienet it-tweġiba f'forma ta' botta minn Adrian Delija li fakkar lil Bernard Grech li dak li għamel huwa reat kriminali. Jiena qatt ma kien hemm kwistjonijiet dwari illi konċernaw l-evażjoni ta' taxxa. Qatt. Jiena qatt ma kelli issue ta' evażjoni ta' taxxa li huwa reat kriminali. Ħalli ma nipprovawx inxebbħu l-affarijiet. Dwar aktar somom ta' flus, Bernard Grech semma l-ġabra li għamel għal-kampanja tiegħu u qal li l-flus qegħdin f'kontijiet barranin. Il-flus mill-crowdfunding għadhom se jibdew jitlu fil-kont għaliex dawn jkunu barra minn Malta ovvjament f'banek barranin. Imbagħad Bernard Grech ġie mistoqsi dwar l-Avukat Ġenerali ġdid, Dr. Victoria Buttigieg. Hawnhekk kien bla pożizzjoni iżda aċċenna li m'għandux l-istess pożizzjoni bħal tal-partit li qed jaspira li jmexxi. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ ifoħħar id-deċiżjoni, Jason Azzopardi, persuna li jappoġġjak, ħareġ jikkritika. Bernard Grech? Fejn qiegħed? Bernard Grech ma qal xejn fuq dan rigward għax huwa kawt fiċ-ċirkustanza. Bernard Grech qiegħed josserva qed jistudja m'għandux l-istess ħsieb żgur illi sissa l-Partit Nazzjonalista pubblikament u uffiċjalment qal. Il-ġurnalist kien kostret jinnota kif il-partit spiċċa bi 3 pożizzjonijiet dwar l-Avukat Ġenerali ġdid. Ma din hija sitwazzjoni daqsxejn miskina. Ġifieri il-Partit Nazzjonalista għandu żewġ vuċijiet. Għandu kważi 3 vuċijiet. Għandu il-vuċi ta' Adrian Delija li qed jgħid apprezzajna l-appointment ta' Victoria Buttigieg, Jason Azzopardi kritika bla ħarax, u mbagħad Bernard Grech qed jistudja. Situazzjoni daqsxejn. Lil Adrian Delija saritlu mistoqsija oħra dwar l-Avukat Ġenerali u nġibtitlu l-attenzjoni li l-kellim tiegħu għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ħareġ jattakka lill-Avukat Ġenerali ġdid. Maħtura b'sejħa pubblika u wara proċess immexxi minn bord indipendenti magħmul minn 3 imħalfin emeriti. Però naħseb mhux korrett illi tagħti l-analiżi tal-Partit Nazzjonalista kif jaħsibha Jason Azzopardi. Diġà tkellimt 1000 darba fuq Jason Azzopardi m'għandix għalfejn nibqa' nitkellem fuq l-istess personaġġ. Delija spiċċa jgħajjar it-tmexxija preċedenti tal-Partit Nazzjonalista sa żmien Gonzi. Xebħ ta' xiex il-Partit Nazzjonalista? Tal-Partit Nazzjonalista li tilef l-elezzjoni fl-2017? Aħjar. Tal-Partit Nazzjonalista li tilef l-elezzjoni fl-2013? Aħjar. Tal-Partit Nazzjonalista li kien jigverna qabel u kien hemm diversi eluf illi abbandonaw il-Partit Nazzjonalista għax ħasbu li kien arroganti. Kieku bqajna d-dejjin fuq dak li kien il-Partit Nazzjonalista qabel l-2013, allora ma kienx ikun hemm diskussjonijiet interni għax kulħadd kien jibqa' fejnu, kulħadd kien iżomm postu u kulħadd kien kuntent. Delija fetaħ attakk ukoll fuq tar-Repubblika u Occupy Justice li qegħdin jimbuttaw lil Bernard Grech. Ma le ma naqbilx imbagħad il-Partit Nazzjonalista isir owned u allura d-deċiżjonijiet ġewwa fih jiddependu minn dak li taħseb parti żgħira mis-soċjetà tagħna, is-soċjetà ċivili. Imbagħad il-kap nazzjonalista nfex f'botti lejn tal-fazzjoni Busuttil li ħarġu kandidat wieħed biex itellaq kontrih. Inkun qed nirriskja, il-partit ikun qed jirriskja illi jibdew jażlu min ikun il-kap tiegħu il-ftit u mhux kif ġara 3 snin ilu it-tesserati kollha. Il-Partit Nazzjonalista bħalissa x'għandu bżonn? Għandu bżonn bidla oħra, ħalli f'4 snin pratikament ikollna biddilna 4 darbiet, jew għandu bżonn li jsaħħaħ ħalli morru għal din l-elezzjoni, u mbagħad ikun hemm l-ispazji għal kull min rid verament jagħmel open contest, għalli mhux open contest. Di open contest, aħna morna għand il-Kunsillira biex naraw irridu open contest. Allura ngħidwa, u mbagħad kien hemm min fil-Partit Nazzjonalista illi jrid jiddeċidiju, illa qal lil kull min kien interessat biex ma joħroġ. Biex joħroġ biss għal din il-contest, dak li jażlu huma. Mhux hekk taħdem il-politika, mhux dik open contest, dik open contest xejn. Intant lejn l-aħħar tal-interventi tiegħu Bernard Grech wera biċ-ċar li qed hemm biex iqaċċat lil Delija u sħabu. Jekk nilħaq kap tal-partit jien, bla dubju mhux se jkun kap tal-partit.